Il-ġurati kontra l-erba' irġiel akkużati bil-qtil tal-avukat Karmel Kirkhope fl-2015 u Daphne Caruana Galizia fl-2017 bdew bid-deliberazzjoni tagħhom biex ikunu jistgħu jaslu għal verdett finali f'wieħed mill-aktar ġurijiet importanti. Dan il-proċess beda nhar l-24 ta' April li għadda u ilu għaddej għal 37 ġurnata fejn matulhom instemet ix-xhieda ta' 157 persuna. Fost dawn kien hemm Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, li kien xhud ewlieni wara li ngħata l-maħfra presidenzjali fil-każ tal-avukat Kirkhope u sentenza mnaqsa fil-każ ta' Caruana Galizia. L-erba' akkużati fil-ġuri huma l-aħwa Adrian u Robert Agius, magħrufin bħala tal-Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio iċ-Ċiniż. Adrian Agius jinsab akkużat li ordna qtil ta' Karmel Kirkhope bil-Kirkara 10 snin ilu, bil-kompliċità ta' ħuħ Robert, Vella u De Giorgio. Dr. Kirkhope ta' 51 sena minn bil-Kirkara stess inqatel kisa ħubieret b'tiri ta' arma tan-nar sparati madwar 2 metri l-bot minn vettura nhar 8 Ottubru tal-2015 fit-triq John Borch u kien instab fadila demm fid-daħla tal-garaxx. Min-naħa l-oħra, Daphne Caruana Galizia inqatlet fis-16 Ottubru ta' 8 snin ilu għal ħabta ta' 3 ta' nofsinhar. Hawn George u ħuħ Alfred De Giorgio l-Fulu diġà ammettew l-eżekuzzjoni fil-bidu ta' ġuri ieħor f'Ottubru ta' 3 snin ilu u ġew ikkundannati 40 sena ħabs kull wieħed. Is-sentenzi issa jinsabu fi stadju ta' appell. Minn barra hekk, fi frar ta' 2021, Vince Muscat il-Koħħu kien ammetta semu fl-omiċidju ta' Caruana Galizia wara li l-kabinett irrakkomanda li dan jingħata l-proklama dwar il-qtil ta' Karmel Kirkhope bil-kundizzjoni li jikxef kull ma jaf u ġie kkundannat 15 il-sena ħabs. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-avukati Godwin Cini, Danica Vella u Anthony Vella f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, waqt li diviża kienet tinkludi diversi avukati għal kull akkużat, waqt li l-familja tal-vittmi kienu rappreżentati wkoll legalment bħala parti ċivile. Fl-aħħar indirizz tagħha lill-ġurati qabel bdew id-deliberazzjoni l-imħallef Grima enfasizzat l-importanza li jikkunsidraw biss l-evidenza ppreżentata fil-qorti u jevalwaw il-provi kollha b'mod imparzjali. Jispjegat ukoll li biex jintlaħaq il-verdett hemm bżonn ta' mill-inqas 6 voti favur mid-9 ġurati. L-imħallef sostniet li dan il-ġuri kien fih ħafna xogħol fejn irrikonoxxiet il-ħidma ta' kulħadd fosthom l-uffiċjali tal-qorti u l-korp tal-pulizija. Kif temmet l-indirizz tagħha tqassmu l-formuli tal-kampjuni tal-verdett b'kull kap ta' akkuża għalih.